Grazzi tal-jena għattu mana il-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista mill-elezzjoni għall-oħra qed imorru għall-ar. Il-biraħ ma titwemminx il-Partit Nazzjonalista ħareġ il-manifest tiegħu, manifest mill-lieder ta' paġna f'nofs dibattitu bejn l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u l-kandidat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew fisem il-Partit Laburista Dr. Daniel Attard fuq Net Television. U tafu minni diħ dan il-manifest mhux il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif wieħed jistenna, imma il-ġurnalist, propju l-ġurnalist li kienet imexxi id-dibattitu li f'dadija ta' paniku wera dan il-paġna ta' lek imsejjaħ manifest. Fl-istorja ta' kemm ilhom isiru kampanji elettorali din qatt ma ġrat. Manifest elettorali jiġi imniedi biex iwieġeb l-attakk ġust li beda jsir mill-kandidat tal-Partit Laburista, it-nedija propju saret mill-ġurnalist Anned biex jipprova jwieġeb itħassib li kellu l-istess kandidat Daniel Attard tal-fatt li il-Partit Nazzjonalista ġimatejn il-bot mill-elezzjoni għal-Parlament Ewropew kien għadu ma nediex il-manifest tiegħu. U għalhekk min suppost u lest biex imexxi l-gvern laqas biss kapaċi jagħmel u jniedi manifest li ovvjament l-oppożizzjoni tant kemm qed tistħi minnu li laqas biss kellha il-kuraġġ li tnedih uffiċjalment, laqas kellha il-kuraġġ tnedih uffiċjalment permezz ta' Bernard Grech, mhux tal-li jekk taraw dan is-suppost manifest fil-front tiegħu mkien laqas ġewwa fil-paġni ta' ġewwa hawnhekk hawn żewġ paġni mhux għax għandu żewġ paġni il-manifest imma x'naħa bil-Malti u naħa bl-Ingliż. Laqas biss hemm ritratt ta' Bernard Grech, tistgħu timmaġinaw meta wieħed jara dan il-one-pager essay ta' 500 kelma manifest u permettu li ngħid essay u hija essay out of point ukoll issa kif ser nispjegaw, tinduna kemm il-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista hija bbażata esklużivament fuq inkjesta maġisterjali aktar moħħhom biex jiġru fil-kuraturi tal-qrati milli biex jaraw x'inhuma l-prijoritajiet tal-Maltin u lawċin jixprunaw il-politika tagħhom minn negattività għax m'għandhom l-ebda viżjoni pożittiva għal pajjiżna. Fuq kollox din l-essay out of point tal-manifest tagħti konferma ta' dak kollu li qal il-Partit Laburista tul dawn l-aħħar jiem dwar l-oppożizzjoni. B'mod partikolari dan il-manifest ma jgħid xejn fuq oqsma li huma kruċjali għaċ-ċittadini Maltin u għawċin fl-Unjoni Ewropea. Ma jsemmi xejn fuq is-salvagwardji tant meħtieġa f'setturi kruċjali bħal dak li għandu x'jaqsam mal-politika fiskali, it-tassazzjoni, in-newtralità u l-politika barranija. Salvagwardji li tawna assigurazzjonijiet tant importanti fl-aħħar snin biex stajna nipproteġu l-impjiegi, biex stajna nagħtu s-sussidji biex inżommu l-prezzijiet tal-enerġija stabbli, biex stajna inkomplu nżidu il-pensjonijiet u biex konna fost l-aktar ekonomija b'saħħithom fl-Unjoni Ewropea. Konferma ta' dak li qal il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista li Buġejja Bartolo fl-aħħar jiem li qal li m'għandhomx pożizzjoni fuq oqsma daqstant kruċjali bħal dik tat-taxxa li tant jiggarantixxu impjiegi għal ħaddiema tagħna. U fuq kollox konferma wkoll ta' dak li jemmen fih il-Partit Nazzjonalista li issa uffiċjalment jaqbel ma' Roberta Metsola, David Casa u Simon Buttigieg għax jaqbillhom eliminaw għal kollox infatti in-newtralità, id-diviża u l-armamenti mill-one-pager essay tal-manifest tagħhom. Biex bekk issa permezz ta' dan il-manifest uffiċjalment rema l-barra l-Partit Nazzjonalista l-importanza li dejjem tajna permezz tal-Kostituzzjoni ta' Malta u dak li b'tant gburija iddefendejna matul dawn l-aħħar snin jiġifieri li pajjiżna attivament jimmielita biex bid-diplomazija jippromuovi il-paċi. Dan it-taparsi manifest elettorali huwa konferm oħra ta' kemm il-Partit Laburista huwa l-unika partit li dejjem iġib il-Malta l-ewwel. Ta' kemm il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista ma jinteressahom assolutament xejn li f'dik li javvanzaw il-karrieri tagħhom personali f'istituzzjonijiet Ewropej. Fuq kollox, ta' kemm fi Brussell il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista jew dawk li suppost jirrappreżentaw lil poplu Malti u għawċi jaġixxu b'mod imbagħad jiġu hawn u jagħmlu totalment l-oppost jew għar minn hekk jibqgħu sikta. Alex fidejk.
Il-wara nofsinhar it-tajjeb, l-ewwel nett naħseb il-bieraħ rajna prova oħra ċara daqs il-kristall kemm il-Partit Nazzjonalista ma jinteressax xejn mir-rappreżentanza tagħna tal-Maltin, tad-delegazzjoni Maltija fil-Parlament Ewropew. Nuqqas ta' preparazzjoni, nuqqas ta' ideat xotti, riċiklati jew inkella diġà implementati li qegħdin naraw f'din il-paġna waħda ta' manifest suppost elettorali illi ippubblika il-Partit Nazzjonalista b'ħafna għaġla u żgur b'nuqqas ta' ħsieb. Jiena ngħid li din mhijiex a one-off event għaliex rajna diġà il-Partit Nazzjonalista illi kiser rekord ieħor ftit tax-xhur ilu lejliet u ftit ġimgħat u xhur qabel il-preżentazzjoni tal-budget fejn kien l-unika partit fl-oppożizzjoni mill-indipendenza l-hawn li ma kienx kapaċi joħroġ pre-budget document u l-unika ħaġa li ħareġ u li ppubblika kienet biss PowerPoint presentation illi anka il-kelliem ewlenin tal-ekonomija tal-Partit Nazzjonalista wkoll bdew jitħawdu f'dawn l-4 bullet points f'din l-istess PowerPoint presentation. U issa għandna konferma oħra ċara illi il-Partit Nazzjonalista m'għandu l-ebda idea dwar kif minn hawn u ftit tal-ġimgħat oħra li fl-aħħar mill-aħħar it-terminu l-ġdid tal-Parlament Ewropew jibda f'Ġunju illi ġej ftit ġimgħat wara l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li ġej m'għandu l-ebda idea dwar il-prijoritajiet illi fuqhom fl-aħħar mill-aħħar għandhom jaħdmu ir-rappreżentanti tiegħu illi għada pitada ser ikunu qegħdin jiġu eletti fil-Parlament Ewropew. Imma laqqas din il-paġna waħda li kiteb ma ġaba tajba. Għaliex jiena wara illi għamlu issa 3 ġimgħat aktar minn 3 ġimgħat suppost jiktbu dan il-manifest elettorali mindu bdiet il-kampanja elettorali. Naħseb kien aktar moħħhom fl-inkjesta maġisterjali u kien aktar moħħhom fl-attakki kontra esponenti tal-Partit Laburista u kontra Maltin Bħanna milli fl-aħħar mill-aħħar kien moħħhom biex jiktbu dan il-manifest elettorali. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar anka f'din l-unika paġna illi preżentawna rajna żbalji kbar ukoll. L-ewwel nett pereżempju jitkellmu dwar investimenti fuq sma bħal modal shift. Xi ħaġa li dan il-gvern diġà beda jaħdem b'saħħa kbira fuqha pereżempju bl-infrastruttura li nidejna tal-ferry landing. Dan huwa wieħed mill-eżempji mill-aktar ċari ta' modal shift illi dan il-gvern qiegħed jaħdem fuq. Imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar il-Partit Nazzjonalista f'din il-one pager suppost manifest elettorali tiegħu laqas biss qed jindirizza l-aktar kwistjonijiet fundamentali li fuqhom il-Parlament illi ser ikun qed jiġi elett fit-8 ta' Ġunju li ġej ser ikun qed jaħdem. Pereżempju, il-kwistjoni tal-immigrazzjoni ma tissemma imkien hija kwistjoni li matul dawn l-aħħar 5 snin telat fuq l-aġenda tal-Parlament Ewropew mhux biss fil-Kumitat Libe li huwa l-Kumitat responsabbli minn dan is-suġġett imma f'diversi sessjonijiet tal-plenarja tal-Parlament Ewropew. Hemmhekk ma nafux x'inhija l-opinjoni u t-twemmin tal-Partit Nazzjonalista fejn tidħol il-protezzjoni tal-frontieri, fejn jidħlu traffikar tal-bnedmin u anka il-qasma tal-piżijiet. Hemmhekk il-one pager tal-Partit Nazzjonalista li ġie ppreżentat minn preżentatur fuq Net Television dan il-manifest ma jitkellem xejn dwar dan. Ma jsemmi xejn dan l-istess manifest meta din hija xi ħaġa mill-aktar importanti u kruċjali fejn tidħol il-politika fuq livell Ewropew, l-ekonomija u l-kummerċ. Mill-ġdid ma rajna l-ebda linja f'dan il-one pager illi ippubblika l-Partit Nazzjonalista pereżempju dwar ir-relazzjonijiet kummerċjali li l-Unjoni Ewropea għandha jkollha ma' terzi ma' pajjiżi terzi. Ma smajna xejn u ma rajna xejn fuq waħda mill-ikbar sfidi li għandna bħala pajjiż anke b'leġiżlazzjoni Ewropea li tmexxiet il quddiem matul dawn l-aħħar 5 snin pereżempju fejn tidħol il-konnettività. Mill-ġdid ma rajna l-ebda idea, l-ebda punt fil-manifest elettorali li jitkellem mill-ġdid dwar il-bżonn pereżempju li realtajiet ta' gżira u l-iżgħar stat membru fuq bażi Ewropea għandhom jiġu protetti. Ma smajna xejn u ma rajna xejn fejn jidħlu drittijiet tal-konsumaturi, is-suq uniku Ewropew u problema u sfida maġġuri li għandna illi hija il-provvista u l-prezzijiet tal-mediċini, xi ħaġa illi hija punt ewlieni mill-aktar ċar fil-manifest elettorali li ppreżenta l-Prim Ministru ftit tal-jiem ilu. Fuq kollox, dan huwa manifest totalment sieket fuq l-iktar kwistjoni li qed jitkellmu dwar an-nies. U forsi biex jagħti xtur il-politika personali
President tal-Parlament Ewropew u kandidat tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola, dan il-manifest ma jitkellem xejn dwar il-gwerer, dwar il-politika barranija illi għandha tembarka fuq l-Unjoni Ewropea, dwar fl-aħħar mill-aħħar il-prinċipji tan-newtralità u n-non-allinjament illi huma żewġ prinċipji tant u tant importanti għalina bħala poplu Malti u Għawċi. Konferma oħra, il-Partit Nazzjonalista huwa partit ċott, nieqes mill-idejat u fl-aħħar mill-aħħar l-unika priorità għalih fit-8 ta' Ġunju li ġejja dik illi fl-aħħar mill-aħħar jikseb lura il-poter u fl-aħħar mill-aħħar turija oħra ċara illi dan huwa partit illi m'għandu xejn x'joffri fuq livell Ewropew li f'aktar ħsara aktar vendikazzjonijiet kontra pajjiżna.